Għal Simon Busuttil li tintrefa responsabilita politika fil-każ tal-konkrit inferjuri fl-isptar Mater Dei, tfisser li jirriżenja l-membru tal-Parlament Ewropew Alfred Sant. Waqt il-programm għandi xinajt, Andrew Azzopardi staqsa u ix ġust li ministri li kienu responsabbli fil-binja tal-isptar jiqpaw sikta. Simon Busuttil, wieġebek. Allura jidir li mhix kwistjoni ta' responsabilità politika imma responsabilità ta' min tefa' l-konkos. Issa dan il-konkos intefa' taħt il-Prim Ministru Fenek Adami u taħt il-Prim Ministru Alfred Sant. Tista' jekk trid Alfred Sant għadu membru tal-Parlament Ewropew għara Fenek Adami llum huwa xejn. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni minkejja li mill-inkjesta rriżulta b'mod ċar li l-konkos difettuż tqiegħed fl-ewwel xhur tal-1996 u l-ftehim biex skanska tinħeles mir-responsabilità kien iffirmat fl-2009. Tul il-programm Busuttil reġa' ders komdu jiddiskuti diversi suġġetti li kien għalih jażelu il-mistoqsijiet. Waħda mill-affarijiet li tippreokkupani wkoll u forsi dik kulħar mistoqsija hija. Ta' gaffarena ġifieri ma tippreokkupakx. Mistoqsi fuq l-iskandlu t'għawdex, Simon Busuttil għadu jgħid li dan huwa każ ta' swat fuq il-Partit Nazzjonalista. Minkejja li Tony De Bono, ir-raġel tal-eks ministru Giovanna De Bono, tqiegħed taħt kap ta' akkuża. Fil-każ tar-raġel ta' Giovanna De Bono kienet li jsawwet li l-Partit Nazzjonalista tantu hekk. Mitlub jikkummenta fuq il-mod li bieħi Shadow Minister Jason Azzopardi talab li l-Rajn Kallus jaqla lill-ġurnalista tawa News, Simon Busuttil qal li kien preżenti u Azzopardi ma qalx hekk. Żewġ affermazzjonijiet li mhumiex minnhom. Di ta' Jason hija xi ħaġa ġdida ma nafx biha u ma qalix ma smajtux jgħidha jiena kont qiegħed bil-qiegħda quddiemu u ma qalix on record jekk il-One News ġabu r-rekordjat. Ġabu r-rekordjata u qalu go for it, tgħid li Ryan Kallus, meta kien se jagħmel l-intervent Ryan Kallus, go for it, good luck, aqlala. Preżentat bil-fatt li fuq One News ix-xandar recording wieġebek. It takes two to tango, okay?